Kemmu sabiħ dan il-volum li jiġbor fih qatt ta' dokumenti li kien għaddilna fl-1996 Dun Giuseppe Laġuża, li dakinhar kien viċi parroku tal-Abbazija ta' San Filip ta' Ġira. Inqalleb dawn il-folji u nimmeravilja ruħi bil-ġmiel ta' tifkiriet tal-ewwel pellegrinaġġ tal-Maltin f'Ġira li sar fl-1897, eżattament bħallum 24 ta' Lulju. Interessantissima hija l-lista tal-pellegrini. L-ewwel fil-lista huwa l-Arċipriet Luigi Attard, warah hemm is-saċerdot ċeremonier Vincenzo Calluz u warahom hemm is-saċerdoti Giuseppe Psajla, Teodosio Gatt, Luca Attard, Francesco Saverio Bonanno, Pietro Paolo Zammit, Salvatore Zammit u Giorgio Ciappara. Warahom tniżlu l-Abbatini. Imbagħad hemm il-lista tal-pellegrini l-oħrajn. L-ewwel hemm il-lista tal-irġiel u mbagħad tan-nisa. Inħares lejn din il-lista u nistaqsi. Tgħid kien hemm xi antenat tiegħi? Wieħed mill-pellegrini kien Lazzaro Pisani, il-pittur famuż. Il-lista tinkludi 86 pellegrin. Hemm ukoll Dun Salvatore Zammit, illi kien il-prokuratur tal-Knisja ta' Ħażebbuġ. Is-sena ta' wara l-pellegrinaġġ Dun Salvo Zammit kien ippropona lill-Arċipriet Dun Luigi Attard illi iżejnu l-kopla, is-saqaf u t-tambur tal-kopla bil-pittura. Jiġini l-ħsieb. Min jaf meta marru il-pellegrinaġġ flimkien? Dun Salvo Zammit u Lazzaro Pisani kienux diġà bdew jippjanaw dan ix-xogħol. Fil-pellegrinaġġ kien hemm ukoll Rocco Zammit, Dun Salvatore Zammit. Dan Rocco kien mastru daxxa bravo ħafna illi jagħmel it-tużell tal-Knisja ta' San Filip. Fost dawn id-dokumenti qed nara rakkont dettaljat minn wieħed mill-pellegrini ta' kif mexa il-pellegrinaġġ pass pass. Hemm aċċenn partikolari għal fatt illi il-pellegrinaġġ sar għal glorioso sepolcro del Grande Apostolo da Ġira San Filippo Insegno di Fede e di Amore. Ma kienitx ġita din, lanqas ma kienet żjara ta' kortesija jew ta' ħbiberija lejn il-poplu Aġġirin. Fil-fatt, it-talb ma waqafx tul il-vjaġġ kollu. Iż-Żebbuġin kienu ilhom imxenqin imorru iżuru l-qabar ta' San Filip u l-post fejn wettaq il-missjoni tiegħu il-Qaddis tagħna, mhux inqas minn 500 sena. Imma kien mill-1890 li bdew jaħsbu bis-serjetà biex jagħmlu il-pellegrinaġġ. Sakemm nhar is-Sibt 24 ta' Lulju 1897 il-pellegrini inġabru fil-Knisja ta' San Filip. Hemmhekk dbierek l-istandard illi kienu se joħduh magħhom u jagħtuh b'donazzjoni lill-Abbazija sabiex jibqa' tifkira. Inġabru jitolbu quddiem ir-relikwa li baqgħet esposta salada l-ħadd. Fit-3:30 ta' wara nofsinhar imxew wara l-bandalora saħdejn bib de Rohan. Akkumpanjawhom ħafna żebbuġin oħra, raba u ħbieb tagħhom. Miħdejn dan il-bieb telqu bil-vetturi li kienu qed jistennewhom għax-xatt tal-belt. Twasslu sal-vapur bid-dajjes. Il-vapur kien Awstro-Ungariku bl-isem Zeperi tal-kumpanija Adria u kellu iwassalhom sa Katania. Kif waslu u niżlu l-art għal ħabta tal-5:30 ta' filgħodu, is-saċerdoti qazzu qudiesa għal pellegrini l-oħra u mbagħad il-grupp flimkien żar xi knejjes prinċipali u postijiet ta' interess. Fit-3:30 u 5 ta' filgħaxija rikbu l-ferrovija għal Raddusa wara vjaġġ ta' kważi 3 sigħat sabu jilqawhom il-vetturi mibgħuta mill-Prijur ta' Ġira Don Francesco Salba, illi kien anke ħaħsieb fejn joqogħdu. Nistgħu nimmaġinaw kemm kienu eċitati dawn l-eżiż antenati tagħna illi kienu qegħdin jaqtaw ix-xewqa ta' ħajjithom. Baqgħu impressjonati bil-laqgħa li tawhom l-Aġġerini. Kif daħlu fl-Abbazija, il-Prijur laqahom bil-qalb u huma intefgħu jitolbu min mar iqer u min mar jirringrazzja lill-Alla tal-li kien taħ il-grazzja illi jasal sa hemm. Fuq fhom kulħadd kien hemm kliem ta' tifħir lil San Filip. L-għada filgħodu għamu kmieni u marru għal darba oħra fil-Knisja. Hemmhekk Dun Vincenzo Calluz tela fuq l-artal ta' San Filip biex iqarben lill-pellegrini.
qabel it-qarbin għal kliem ta' tifħir kbir lil San Philip illi anqal lil Pellegrini. L-emozzjoni kienet kbira, mhux biss fost iż-Żebbuġin, imma anke fost l-Aġġirini. Aktar tard, l-Arċipriet Luigi Attard qaddes qudiesa solenni u wara tkanta it-Te Deum. Il-pellegrinaġġ spiċċa billi il-Pellegrini rritornaw Catania u minn hemm għal Sirakuża fejn rikbu il-vapur lura lejn Malta. F'dan il-volum li għandi f'idejja hemm numru ta' ittri li ntbagħtu bejn Ħażebbuġ u Aġġira kemm qabel iż-żjara bil-preparamenti u l-itinerarju kif ukoll dawk li ntbagħtu wara. Kemm huma sbieħ u interessanti. Minnhom nafu illi wara li waslu lura f'Ħażebbuġ il-Pellegrini Żebbuġin fil-Knisja Arċipretali kienu kantaw it-Te Deum solenni. Qed nara anke kopja tad-dispaċċ illi l-Arċipriet kien bagħat fit-19 ta' Lulju lill-Kardinal Segretarju tal-Istat sabiex jitlob indulġenza plenarja għal Pellegrini illi huwa iddeskriva bħala veri spiritwali. It-talba għal barka djoċesana saret fit-22 ta' Lulju. It-talbiet ġew milquha u għandna wkoll kopja tad-digreti. Dawn il-komunikati jikkonvinċuna illi dan il-pellegrinaġġ sar verament bil-galbu, b'mod kalkolat u organizzat għall-aħħar. M'hemmx dubju illi dan il-pellegrinaġġ sar purament bi skop spiritwali u ta' devozzjoni. Il-ġibda bejn iż-żewġ popli kienet minn dejjem, imma ma nistgħux ngħidu li permezz ta' dan il-pellegrinaġġ sar xi pass fid-direzzjoni ta' ġemellaġġ. Meta niesna marru Aġġira fl-1897 żgur li qatt ma pretendew illi l-Aġġirini se jagħmlu bħalhom u jiġu fir-raħal tagħna, kif soltu jsir meta jkun hemm ġemellaġġ. It-triq lejn il-ġemellaġġ kif nafuh illum bdiet fl-1996 meta individwi mis-soċjetà tagħna marru Aġġira jagħmlu il-preparamenti biex il-banda tagħna titla' iddoqq Aġġira. Il-ħidma ta' dawn l-individwi waslet biex eventwalment sar il-ftehim uffiċjali ta' ġemellaġġ bejn il-Komune ta' Aġġira u l-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ. X'minjiera ta' informazzjoni fih dan il-volum. Jiena u nqalbu ħassejtni immur lura 125 sena. Kważi kważi ħassejt l-emozzjonijiet illi ħassew l-antenati tagħna. Volum illi nożżoh fl-arkivji tagħna.